Bħalissa tinsab għaddejja l-ewwel edizzjoni tal-Festa tal-Festi fil-Palazz Verdala bris il-Malta Community Chess Fund. Waqt it-tnedija ta' dan l-avveniment li ma tnedija saret aktar kmieni dan ix-xahar, il-President ta' Malta George Vella iddeskriva din l-attività bħala waħda mnebħa mill-festa tradizzjonali Maltija u l-ħtieġa li nżżu l-kultura Maltija li tagħmilna uniċi, hekk kif din l-attività għandha sservi ta' introduzzjoni għall-istaġun ferm mistenni tal-festi. Meta beda dan l-avveniment fit-28 ta' April saret l-ikla tradizzjonali Maltija fil-preżenza ta' numru ta' komiċi u kantanti Maltin, filwaqt li s-sibt hija l-ġurnata dedikata għal kunċert mill-grupp The Travelers. John Humer, chairperson tal-Bord tal-Amministraturi tal-Malta Community Chess Fund, esprima s-sodisfazzjon tiegħu li dan l-avveniment jiċċelebra parti essenzjali mill-kultura Maltija. Apparti minn hekk huwa għaraf ukoll l-iskop nobbli ta' din l-ewwel edizzjoni tal-Festa tal-Festi. Se jservi wkoll biex inġabru flus għall-Community Chess Fund. Dan iż-żmien li mill-istrina Community Chess Fund it-talbiet jibqgħu deħlin, allura ħsibna f'din l-okkażjoni fejn aħna jkollna kunċett tant marbut ma' qalb il-Maltin, però fl-istess ħin aħna nkunu nistgħu nkomplu nilqgħu l-applikazzjonijiet tan-nies li tant għandhom bżonn fi żmien fejn mhux tinġabar xejn għall-Community Chess Fund. Fost dawk li attendew kien hemm Ember D'Amato u Elaġu Silvio, żewġ studenti xkejknin tar-raba' sena fl-iskola primarja ta' Żurri li tkellmu dwar dak li tgħallmu f'din il-festa. Nitgħallmu kif tagħmlu l-rufejjef u l-instrumenti bil-body parts tagħna. Għadna nitgħallmu dwar il-percussion instruments u nippruvaw nagħmlu ħsejjes f'ġisimna. Il-Festa tal-Festi tiġi fit-tmiem mal-ħatb u d-diesa u bil-marċ il-kbir bis-sem ta' diversi għaddiet tal-banda u l-biljetti jistgħu jinkisbu mis-sit mccf.store.